niftakru sejjer lejn it-tarzna dik il-bagalja tal-injan u meta rtira Zanfar Marju fil-garax jeda sadlan sewħudew jien madwar il-mejda ġima bis wara li tlifni mil-garax ġibna il-bagalja u sibna xkina zisa li intri qodma minn Stark Londra tamet ommi daret motta kif baqa jozzom tul is-snin fl-ewwel ġita lil mill-gżira minn Taormina żamm tifkira rikordi f'bozza figurin it-temprin rigali tajtu mill-iskawz f'jum il-missier għadda żmien u nsejt li rajtu fil-prezzjuż għal-kemm tarram fil-bagalja tal-injan ma nafx li bistu qatt ma naqtu iżom ftit lura l-bew suċċajt għax hekk trabbejna għal-valuri min fommu nħobbok qatt ma smajt għalkemm illum jinstajt ninduna kif warda npoġġi fuq l-irħan li kien japprezza bla ma juri mill-tal-bagalja tal-injan ritratt sepja mill-barrakka ommi bħenbek tal-alakka u l-Vauxhall Crest tal-dejn ta' xbiex sibna santi u kuruna min ximkien kien saf lajnuna f'mumenti tqalli ma urinix ma kienx raġel komplimenti taħseb qalbu ta' plazzam kien jafjaħ bis-sentimenti fis-skien dik imħabtu bla riklam fil-bagalja tal-injan għax għalkemm jinkom ħdejtu ħajtu lil dak missieri qatt ma rajtu kif rajtu fil-bagalja tal-injan. Prosit Tony Camilleri, kif tisir taxxa tisma' dawn il-veterani tagħna li għadhom Alla jberikom tajbin u bra.